F'anqas minn 24 siegħa minn qabda kbira ta' 44 kilo droga kokaina fil-Port Ħieles, id-Dwana ta' Malta wettqet qabda oħra ta' 10 kili droga kannabis li l-valur tagħha fis-suq huwa ta' 20,000 euro. Is-sejba ta' droga saret l-erba' permezz tal-kelb tad-Dwana Sparky, wieħed mill-klieb il-ġodda li għadhom kif issieħbu fit-taqsima tal-klieb tad-Dwana. Fi stqarrija, id-Dwana qalet li d-droga instabet f'karozza ta' Taljan li kien għadu kif wasal Malta bil-katamaran mill-Port ta' Pozzallo. Qalet li l-kelb beda jdur mal-karozza ta' Taljan iżda l-ewwel tfittxijiet ma taw l-ebda riżultati. Madankollu, il-kelb ma qatax qalbu u baqa' jiġbed l-attenzjoni tas-sit tiegħu. Kien għalhekk li qam is-suspett li d-droga setet kienet moħbija fil-kompartamenti tal-karozza. Għal din ir-raġuni, il-karozza ttieħdet fil-garaxx tal-Pulizija fejn l-esperti tal-Pulizija żarmaw diversi partijiet tal-karozza u ħarġu id-droga li kienet moħbija f'żewġ bibien. Id-Dwana qalet li hu mifhum li l-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga wessaw l-investigazzjonijiet tagħhom u ġew arrestati numru ta' persuni fosthom Sqalli. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud. Id-Dipartiment tad-Dwana taħħar lill-Pulizija għal kooperazzjoni ta' bejniethom u esprima l-gratitudni tiegħu lejn id-Dipartiment tal-Pulizija li dejjem għen f'dawn is-sitwazzjonijiet.